Fl-20 ta' Settembru li ġej se jsir programm mifrux fuq 12 siegħa bit-tema Għajnuna ngħinukom. Din is-sena qed issir sejħa bikrija lil Maltin sabiex ikunu ġenerużi biex jinġabru l-fondi għal Malta Community Trust Fund li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet Maltin fosthom l-Istazzjon 1. Dan tħabbar mill-President ta' Malta George Vella waqt konferenza aħbarijiet fil-Palazz tal-Verdala fej qal kif din is-sena din il-fondazzjoni li tgħin lil għexieren ta' nies bħalissa tissib diffikultajiet kbar minħabba l-imxija. Il-President Vella qal kif minħabba l-imxija l-fondazzjoni se torganizza attivitajiet tal-massa sabiex jinġabru l-fondi u minflok se torganizza maratona televiżiva bħall-istrina. Iċ-chairperson tal-Bord Amministrattiv tal-Fondazzjoni Malta Community Trust Fund, Marlin Kmizzi, qalet kif it-talbiet għall-għajnuna żdiedet filwaqt li l-fondi naqsu. Hija qalet kif il-pandemija waqfet diversi attivitajiet, iżda l-każijiet ta' kanċer u nies oħra li ġew fil-bżonn komplew. Mizzi qalet kif fix-xahar il-fondazzjoni toħroġ madwar €1,000,000 f'għajnuna lin-nies li ġew bżonn is-servizz tagħha. Barra l-maratona xbir ta' fondi li se ssir lejlet l-Indipendenza bejn nofsinhar u nofs il-lejl tnediet kemm oħra sabiex ħaddiema jagħtu xi ħaġa żgħira mill-paga tagħhom li jirċievu lil Malta Community Trust Fund.